Somom talent l-iskola, ġaqna għazda għazzit, imma hemm somma importanti, jien infehmek fuq għarrit. Jekk fil-ħajja tħossok numru, jekk kultant jismawk ħażin, sibi f'moħħok żomm li xorta nistgħu nibqgħu għaddejjin. Mhijiex xi komplikata jekk tikkonċentra ftit, dissibna tisfer miegħi tista' jekk trid. Jiena not inti tot numru biss li tkun spiss taċċettax tinkwetax jekk jagħmluk jew jarmuk ibqaddej. Wieħed u wieħed tnejn, il-ħażin negattiv biss tarax u tibsax, ibqa' sodu bil-mod isma' titkellem mal-ġid tirrabjax. Wieħed u wieħed tnejn. Jekk mill-ferm ma tridx li tnaqqas, din is-somma tinsijiex. Dejjem ħobb lilek innifsek, emmen fik u tinfremmix. Jekk isib l-min jgħid fuqek, jekk xi ħadd jikkritikak, tħallix li ta' zero joddok, tħallix lilu jaffettwak. Iva din is-sumom kollha tiftakar inti trid, kanta miegħi isfel miegħi l-inkwit xejn ma jmaġġid. Jiena not inti tot numru biss li tkun spiss taċċettax tinkwetax jekk jagħmluk jew jarmuk ibqaddej. Wieħed u wieħed tnejn. Din is-somma ma fiex tabil ir-ras, kemm tibissem ftit ħabbi ma tagħtix każ. Biex tagħmilha li tkun ġenju żgur m'hemm bżonn, imma l-paċi f'qalbek huwa